Persuni mitħla tal-industrija tal-films f'pajjiżna qegħdin jużaw paġna fuq Facebook biex iwasslu l-messaġġ li l-proposta ta' xi wħud li Forti Ricaz li tintuża għall-American University of Malta ma tagħmel ebda sens. Dan għax il-Forti tħalli miljuni ta' euro fl-ekonomija Maltija bl-użu tagħha l-industrija tal-films. One News jista' jikkonferma dan kollu wara li ra lista ta' films illi b'mod sħiħ jew parti minnhom inħadmu f'din il-Forti. Fl-aħħar 15-il sena kien hemm 24 film li jużaw din il-Forti għal produzzjoni tagħhom. Filwaqt li wħud setgħu għamlu dan għal partijiet żgħar, films oħra sabu din il-Forti bħala waħda ċentrali għal produzzjoni tagħhom. Fosthom Julius Caesar li nħadem fl-2002 jew Gladiator li nġibet f'Malta sentejn qabel. Film bħal Gladiator ikun ħalla aktar minn 20 miljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna. Is-settijiet ta' Troy fis-sena 2004 u Agora fl-2009 ukoll kienu f'din il-Forti. U stmat li Troy ħalla 28 miljun euro fl-ekonomija Maltija u Agora ħalla 17 miljun euro fl-ekonomija tagħna. Stimi konservattivi ta' kemm il-films li nħadmu fil-post f'dawn l-aħħar 15-il sena ħallew fl-ekonomija Maltija ilaħqu il-120 miljun euro. Bl-industrija tal-films kull ma jmur qed jissaħħaħ iktar il-fatt li l-Forti li nbniet bejn l-1670 u l-1693 hija kruċjali għal dan is-settur, tant li l-Kummissjoni tal-Films ta' Sikwit tuża fil-promozzjonijiet tagħha.